tant għalihom kemm għalija. Glorja lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu għatlet insini, fidu ta' ma kattar fija, b'nar imħabtek intimlini. Glorja lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. O Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek, mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridient kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbira kull frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Alla tana isma tal-tan aħlesenna u jqaf mana. Gloria lil-Missier, lil-Iben u lil-Spiritu Santu. Marija Santissima ura l-inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina ritikum li jedam bħalna, o Ġesu għafrinna d-dubietna, ħarisna minnar tal-infer. Kull ġenna r-reħ konna, kena għal-dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnijena tijak. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-misteru tal-fer. Meta l-Anġlu Gabriele ħabbar Sidna Marija li kalla sira Malla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi żalnatek kull ritent kif is-sama hekk da fl-art. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Istrija Malik Marija bil-grazzja mimli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil-Missier, lil-Iben u lil-Spiritu Santu. Marija Santissima ura l-inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina ritikum li jedem bħalna, o Ġesu għafrinna d-dubietna, ħarisna minnar tal-infer. Kull ġenera reħ kolla ħenna l-dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-fer. Meta Sidna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta, missierna.
خبزنا كل يوم اتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا فلما نغفر منه هاتي علينا لا تدخلنيش في تجربة بس دلسنا مدين يمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متن بين السوء في السيئات الميرتا نمن جلوريا كيف كم البدو السوديم ويبقى الديم تديم أمن ماريا سانتسما ورنت يومنا عليك اسم الطلبتانا ذاك الطويلة علينا ريدكم ليدام بالنا وجسوا وافرنا ذنوبيتنا هرسنا من نار تلنفين كل جنة الروح كلها هنا الداوك لك تراندم زون تهنيناتيا نكونسدرار نكونتبلاو في تيلة مستيرة الفير متسيدنا كريستو طويلة في الأرض بتلم مسيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تجي ذاتك كل فتينتك في السماء يقدر في الارض Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu. Estiamanic Maria with grace and memory almolemia can be the first in the sound be record fraud that you've tear Jesu.
Esriam anic Maria, per grazia memli al malei mia, che perché ente fosse ne sambira che frotta giuftia Gesù. Esriam anic Maria, per grazia memli al malei mia, che perché ente fosse ne sambira che frotta giuftia Gesù. Esriam anic Maria, per grazia memli al malei mia, che perché ente fosse ne sambira che frotta giuftia Gesù. Gloria nel Messia, nell'Eben, nello Santo. Maria Santissima Urantiomna, Alicus Mataltana, Dakle Twile Talina Reticumni ed Ampanna, O Gesù, Afrina Dubitna, Haris Namenar, Tarinfer, Full General Vecolla, Hernal Dauk, Lactalandum Zonta, Nienatia, na considerare, na contemplare o mistero tal fé. Esta Sidna Maria Giuseppe e presentava il bene Gesù nel Tempio, Messirna. Hobs na takulyo matina lum, after na dumid na palmana after minuhati alina, laddahan nish fitidrei pizdalis na madyan yamme. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Adisa Maria Ommalla itla palina metembe nissa ufficiata al meo tanam. Gloria. كيف كمل بدو السودية ويبقى ديم تديم ماريا سانتسما ورننت يومنا عليك اسمت تلتانا داك لتويلة علينا ريتكم نيدام بحالنا وجسو وافرنا دبيتنا هرسنا من نار تنفير كل جنة روح كلها هنا الداك لك تلاندم زون تهنيناتيك نكونسيدرار نكونتبلا في الهمس مستيرو تلفير Meta Sidna Maria u Giuseppe Telfol Benam Gesù u rifletti sabu fit-tempju disputa ma' ditturi. Missierna li inti fis-smawit jitgħaddis ismek tiġi żalnatek kull tritient kif is-sema hekk da fl-art. Esriamanik Maria bil-grazzi tmemli għal-mulejmija kim birkenti fost nisa bira kil-frott tal-ġub tijak Ġesu. Esriamanik Maria bil-grazzi tmemli għal-mulejmija kim birkenti fost nisa bira kil-frott tal-ġub tijak Ġesu.
Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Gloria al Messia, lell'Ebeno, all'Spirito Santo. Salve Regina, Sia Malik Sultana, Om Talnina, Hayya Halawa Tamatana. Sia Malik li lek najtu, għalli xaħna t-torrufnatu li teba, li lek nifnedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet tad-mo. O ħanina, o Pio Helwa, o Virgine Maria, nitlob għalina għaddisa u għammalla. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiti tqad smekti ġizarnati kulli tritient kif is-sama jekda fl-art. Sia Manik Maria Brigrazent Memnia Molemia Kembir Kente First in the Sound Miracle Fraud Juftia Jesu. Gloria al Messia, lell'Ebeno, all'Spirito Santo. Niftakru f'ħudna l-arbeħ tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistru ma fil-paċi, mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Sir eterna Allah. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Spiritu mqaddis Alla, Trita mqadsa Alla wieħed, mqadsa Marija, mqadsa Om Alla, mqadsa l-Verġni tal-Verġni, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-ħniena, Om tal-Grazzja tal-Alla, Om it-Tama, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om verġni, Om bla teba, Om li tisħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parrit tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, Verġni kollok għaqal, Verġni li tisħoq kull ima, Verġni li tisħoq kull foħrija, Verġni kollok seta, Verġni kollok nina, Verġni dejjem marbuta malla, mera tal-Dusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, Torre ta' David, Torre tal-Laborju, dar ta' Deb, Arka tal-Rab tal-ġdida,
bib tas-sema, kewba ta' fulodu, saħħa tal-morda, kien tal-mitimbin, farax tal-emigranti, farax tal-imnikti, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġi, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn għajla u teba, sultana mtella fis-sema, sultana tal-Rożarju Mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħid nubijiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubijiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubijiet tad-dinja. Sa min jiflaħ minnkom ninżlu għarkubtejna ħalli nirċivu l-barka sagramentali hawnhekk hawn Ġesu Ewkaristija. Talba ta' qabel il-barka, ejdu miegħi, maħbub Ġesu, nadurak f'dan l-imqaddes sagrament tal-artal u nitolbok li tatini l-barka tiegħek. Berikni issa, o Ġesu, fi żmien u fl-eternità. Birek, o Ġesu, lill-Papa, lill-isqfijiet, lill-saċerdoti, il-niesna, lill-qrabatna, lill-ħbibna, l-edewwa tagħna u l-proxmu tagħna kollu u l-erwieħ tal-purgatorju għatihom li jgawduk ġewwa l-ġenna hekk ikun. Għal-benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjinu mejtin. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tridient kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Għatijom o mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħ fil-paċi, kantaw fl-imkien. L-aħħar qatra ta' demmek tajtilna, meta bdaqqa tal-ansa intalimna tanniket ilena, intalimtna Albim ansa ta' Ġesu, liberik titfaċ kejkni, kebbes fina nar ta' ma' zomna mijek il-ħatni. nitolbu u għallajnt f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu kien imu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li jinħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Birom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulat konċepiment tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om,
imbirek San Giuseppe Paruska tismu taħħa, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. Kristus vincit! Christus, Christus impera. Christus vincit. Christus venia, Christus, Christus impera. Is-sejħa tan-nisrani hija sejħa għal-mixja wara Kristu. Din is-sejħa titlob impenn ta' mħabba totali li bija wieħed ikun lest iħalli fil-ġenb l-interessi personali tiegħu biex ifittex dawk ta' Kristu. Nagħtu bidu għall-liturġija ta' din il-ġurnata li se tkellimna dwar din is-sejħa tagħna. Ġbartna flimkien mulej b'kelmtek imqazza f'qalb waħda lilna qatt bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, tammar int mulej, intejx fil-qlub. B'qalbna nweduk mulej, aktar fostna, ma jkun hemm firda u ġlied, iżda mħabba u slim. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar int mulej, intejx fil-qlub. Nsellem il-kull wieħed u waħda minnkom, iż-żgħar u l-kbar. Hekk tislima mill-qalb lil dawk li qegħdin isegwuna mid-dar li huma ħafna, partikolarment il-morda u l-anzjani. Minn hawnhekk ejjew nitolbu għal xulxin, ejjew verament niċċelebraw lil dak li jħobbna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-kol. Miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu li aħna midinbin,
ejjew narfu n-noqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Roddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis. Inti waħdek mulej. Inti waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni, għamiltna ulit id-dawl. Għamel qatt ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġurnata waħda Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja u din ġalitu joqgħod kieku għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idur għal għandha biex jidħol hemm. Hi qalet liż-żewġa, ara, jiena żgura li dan ir-raġel li jgħaddi għandna sikwit u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellawlu orfa fuq is-setaħ u nqegħdulu fija sodda, mejda, siġġu u mnara. U meta jgħaddi għandna jkun jista' jidħol fija. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi, il-qaddej tiegħu, x'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu, ja ħasra ma għandex tfal u żewġa xieħ. U wieġbu sejħilha. U dak sejħilha u ġet fil-bieb. U Eliżew qalilha, bħal dan iż-żmien sena inti tkun tħaddan iben. Il-kelma tal-mulej. Irraddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek għax jenet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem. B'ħasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek ngħidu It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Kien il-poplu li għafjajat bil-ferħ li jimxi mulej fid-dal ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Ngħidu It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti il-foħrija tal-qawwa tagħhom. Għalt jubitek nerfgħu rasna fl-oli. Għax il-mulej tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni.
Tina Ari mill-litra ta' San Paolo Apostlu lir-Rumani. Puti, ma tafux li aħna il-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għadnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Alleluja, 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 alleluja. Intom ġens maħtur, saċerdozju irjali, nazzjon qaddis, biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Jek u koll. Ari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu min iħobb il-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifa. U min jitlef il-ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili. U min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għaxu profeta, ħlas ta' profeta jieħu. U min jilqa bniedem ġust għax u ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn li żar għax hu dixxieplu tiegħi tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull min iħobb jagħmel għażliet. Meta inti tħobb il xi ħadd, lest li tħalli l-oħrajn kollha warajk, tħalli kollox biex dik il-persuna jew dik ir-realtà tiġi l-ewwel post. Meta llum Ġesu qed jagħlaq diskors twil dwar kif għandu jkun id-dixxieplu. Jiġifieri kull minn minna jien jew intom rridu nimxu wara Ġesu. Rridu nimxu fit-triq ta' Ġesu. Hawnhekk qed jagħtina ftit pariri, kundizzjonijiet li mhumiex faċli. Li mhumiex faċli. Ħammorru bil-mod. X'in jiġi xi ħadd jgħidlek, ara qis li qabel ommok u qabel missierek u qabel uliedek tpoġġi lill-Alla. Jekk uliedek, jew żewġek, jew martek, jew il-ġenituri tiegħek ommok u missierek ħadu post Alla weħilna.
U allura hawnhekk niġu fi kriżi. Jien għandi kmandament biex inħobb l-omm il-missieri, weġġaħ il-missiera kull ommok, issa tiġi tgħidli min iħobb lill-ommu jew lill-missieru iżjed minni. X'qed jgħidilna hawnhekk? Jiena nista' nħobb il-uliedi, anzi hija naturali li jien inħobbhom. Imma meta jien l-imħabba lejn żewġi mart il-ġenituri l-ulied, dik l-imħabba tieħu l-post ta' Alla, allura hemmhekk nikrolla. Ġesu qed jgħidli jekk inti tħobb il-flus iżjed minni, jekk inti tħobb il dik il-persuna iżjed minni, jekk inti tħobb lil martek il-żewġek il-uliedek, jekk jien bħala saċerdot inħobb il-ġenituri tiegħi iktar minn Alla, hemmhekk jien nikrolla. X'inhu l-assolut? X'jibqa' fl-imħabba? Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna l-ewwel post għal Alla. L-ewwel post fil-ħajja tiegħi Alla. L-ewwel post fil-qalb tiegħi Alla. Imbagħad iwa, u stess jgħidilnek. Ħobb il-martek, ħobb il-żewġ, ħobb il-uliedek, ħobb il-ġenituri tiegħek. Imma jekk inqalbu l-affarijiet, le, tant li jgħid u min ma jerfax salibu u f'partijiet oħra hemm kull jum għax min m'għandux salib għandu domna u żgur li kull jum jien ikolli salib x'inġor ma jistħoqlux li jkun miegħi. Jiena għada kalla jrid nkun inni 40 sena qassis. Konna 3 li qaddisna flimkien baqa' 2. Kemm jiena qassis? Ninduna kemm ħabbat wiċċi ma' nies li jbatu. Jiena hawnhekk tapinu inħobb ngħid kemm nies jiġu bi pjagi moħbija. Issa attenti għal distendenza, ejduha f'qalbkom miegħi. Anki intom li qegħdin id-dar u qtajtu qalbkom għax qed iġġorru salib tqejl. Min ma jerfax salibu u jiġi warajja, jista' jkun li ngħid għax għandi dak is-sagrifiċċju, għandi dik id-tbatija, għandi dik il-qtieħ il-qalb, jista' jkun. Ġesu hawnhekk taf x'qed jgħidilna, mhux qed jgħidilna biss għamel sagrifiċċju ħatgħaddi minn dik le, mhux dik. Ġesu qed jgħidilna hemm xi ħaġa f'qalbek, f'ħajtek li qed iġġalek dbati, veru? Qed nara min jagħmel brasu hekk. Hemm xi ħaġa fil-qalb tiegħek, fil-ħajja tiegħek, fis-sitwazzjoni tiegħek jistgħu jkunu persuni fuq ix-xogħol jew id-dar, l-iskola, l-università, konna flimkien m'għadniex flimkien. Li din realtà qed iġġalek dbati se nagħmel Madonna ta' Pinu x'in noħroġ minn hawn u nerġa' inħabbat wiċċi ma' dal-problema. Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna għandna ħaddan ir-realtà li għalik hija tqila qed tweġġek. U għax qed tweġġek, il-weġġa qed iġġiblek rabja. U xi kultant minħabba dik ir-rabja li inta għaddejt minnha 20, 15-il sen ilu, 15-il ġurnat ilu, jista' jkun li dik ir-rabja toħroġ u qed jeħel xi ħadd li m'għandux jaqsam xejn. Tista' tkun martek, jista' jkun dak is-saċerdot, tista' tkun dik ir-realtà. Ħanieqaf. Min jilqa' profeta għaxu profeta. Fil-ħajja tiegħi bħala saċerdot kemm sibt dak li rajna fi żmien Eliżew. Nies li jilqgħu. Kieku aħna s-saċerdoti ma sibniex min jitlob għalina, anke llum. Kieku aħna s-saċerdoti ma sibniex min joffri dbatija għalina, kieku jien mhux qiegħed hawn nitkellem. Mhux tfaqqa subajk li tkun profeta ta' Alla l-għoli, li tkun ministru fil-Knisja ta' Kristu, saċerdot, hija missjoni li titlob verament għotja. Kważi tmut kuljum għal verità,
Għax biex twassal il-verità u dak li jkun tgħidlu f'wiċċu. Dik il-ħaġa neħħija minn ħajtek. Għax qed ittelfek il-paċi. Qed ittelfek il-paċi ta' qalbek. U allura min jilqa' profeta, xu profeta, anke meta kellu l-kuraġġ jgħidlek il-verità ma għax idur mal-lewża. Isma' l-adulterju, l-infedeltà, il-qtil tal-innoċenti, it-ħarbit tal-ambjent, il-ħolqien id-dar tagħna, li jkollok il-kuraġġ u tgħid isma' dik mhix martek. Dak mhux ir-raġel tiegħek. Dik mhix triqtek. Le, mhux għax inti antika, mhux għax dal-qassis jaħsibha l-antik jew l-antika, le. Għax irridu nkunu ċari quddiem Alla. Dak li jpoġġilek il-paċi f'ħajtek għamlu. Għażlu, ejdu, jekk hemm xi ħaġa li lilek ma tħallilikx il-paċi f'qalbek, dik mhix ġejja minn Alla. U għalhekk qed jgħid kull min jagħti mqar tazza ilma. Ilma frisk. Il-xi ħadd minn dawn iż-żgħar għaxu dix-xiblu tiegħi tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas li jkun ħaqqu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar mawdija waħda maħfra ta' dnubiet, nistenna għawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja Spiritu Santu, issa li smajna l-kelma tiegħek, ħallina waslulek it-talb tagħna. Kif nistgħu ninsew lill-Papa Ljun? Kif nistgħu ninsew fit-talb tagħna l-isqof tagħna Anton? Nitlob għas-saċerdoti, partikolarment dawk li f'dawn il-ġranet qed jiċċelebraw il-jum tal-anniversarju mill-ordinazzjoni, il-konsagrazzjoni presbiterali tagħhom. Nitolbu għad-djakni u nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet. Nitolbu ismana. Nitolbuk mulej. Klopal siħbi Fader Viktor Vella li jaqdi l-ministeri tiegħu fl-Ingilterra. Nitlob ukoll għal wieħed minn sħabi Fader Lino li daħal fid-dar tal-missier, kien kappillan il-Fontana Għawdex u miet feta tenera. U għalhekk nitolbu għalih biex il-bambin jagħtih il-premju li tant ħadem għalih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal paċi. Partikolarment fejn m'hemmx paċi fil-qalb. Naf kemm hawnhekk jiġu nies jitolbu l-fejqan u s-serħan. Madonna tapinu serraħna u fejjaqna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-qadan il-ħobs mulej. Il-qada l-imbi, il-qad il-ġurnata, ferħu tbatijin,
fl-offerta tijek, l-offerta tana, fil-ħajja tijek, il-ħajja tana. Aħna x'nistgħu nofru, aħna manna xejn. Għawnu ix-xejn tagħna u kollox mulej. L-offerta tijek, l-offerta tana, il-ħajja tijek, il-ħajja tana. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-missier li jista' kollox. Ilqa mulejn nidejn is-sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għat-tiġrib tagħna tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Ilqa l-offerta tal-poplu tiegħek, għamel li bija nitqazzu u minn għandek naqilgħu il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Iżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u ek xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħu u għedtu fuq leġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha bi Kristu Sidna. Lek mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smawiet, imbirek minn ġej fissen il-mulej, osanna fl-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati, ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru il-ferħ istennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fl-eżies mejtin. F'dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien. Nitlob għal sieħ billi kien ordnat miegħi saċerdot Fader Lino Vella. Nitlob għal l-Isqof li ordnani, l-Isqof Nikol Giuseppi Kawki. Nitlob għal dawk li mietu matul din il-ġimgħa, partikolarment Pawlu
Paul Fenek li tiegħu illum sar il-funeral fl-Ibraċ. Ftakar il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bibti hawnhekk għandna l-Ġesu namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek iqassaltna il-qawwa, il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħek. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, ħatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi il xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Nibqgħu bil-wieqfa, mulej Ġesu għamel li din it-tqarbina bil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf Mulej mulej. ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. U ek ħsibi nitleffi lajn li dejn it-toma li lek ma jħossux iżda biss bil-smajna Alla ma nemnux. Nemmen li għalina li ben xejn mu iżjed mi, xejn mu iżjed minnu fil-klim tal-fedej. O Ġesu ek twajjeb
Pelikan قديس صفي انت للقلبي بدمك العزيز اللي بأترابس منه يسوع محبوب تستا الدنيا كلها منع من كل جنوب يسوع لنلمهك فضل مستر كبير دان لقيتني طالبك كم نشتاق يصير لي كيف نرى ليلك بالدول تتوهمي نجي لك بالجلوريا او جيسو هاني ينادرك بالإيمان الله اللي تنسى مو بيون قدامي تعدوني جبيها ليلك قلبي كلها عون في رجليناتك متى نعسف فوقك حسيبي نتلف فيه Qalbi mqazza ta' Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu. U Alla li tista' kollox. Fiċ-ċokontana nitolbuk bħal min tiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk għamel li naqduk kif jixraq ħalli ngħixu ħajja tajba bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Qudiesa ħanejdu dak li talbet il-Madonna hawnhekk 3 Ave Marijiet. Naf dak li jkun hemm fil-qalb tagħkom imur lilin mir-riżorsi umani tagħna, però bil-qawwa t'Alla jista' jseħħ serħan u fejqan. U allura dawk minnkom li għandhom xi talba speċjali nistgħu nidħlu fil-kappella wkoll għal ftit mumenti ta' talb u ta' skiet wara din il-Qudiesa. Infakkarkom li d-djoċesi qed torganizza kors dwar ir-relazzjonijiet tal-koppji fi żwieġ immexxi mill-Isqof Anton. Intom ħerġin hemm il-formoli tistgħu tiġbruhom u tistgħu tapplikaw. Interessanti ħafna il-bini tar-relazzjoni fi żwieġ fil-koppja partikolarment. Il-Qudiesa tiegħi ta' Radd il-Ħajr ser issir fid-29 ta' Ġunju hawnhekk f'dan is-santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija. Kun hawn l-Isqof u jkun hawn Father Victor Vella. Almenu minn ma jistax jiġi jgħidu talba żgħira għalina. U nixtieq li minnkom ikun hawn 40 persuna
tal-40 sena saċerdozju tiegħi li tieħdu l-istedina li qiegħed hemmhekk ħdej dik il-qalb. Hija stedina x'nixtieq li bħala tifkira inwaqfu soup kitchen fil-missjoni. Hawnhekk qed jiġu xi sorijiet fl-erbat tal-Madonna u jkunu jilqgħu n-nies u jkunu qegħdin jitolbu. U mnejn huma ġejjin fil-missjoni għandhom bżonn inwaqfu soup kitchen. U jien qed f'dawn l-40 sena saċerdozju nħalli tifkira hekk ħajja fil-missjoni blajnuna ta' dawk in-nies li jiġu tapinu. Allura min irid minnkom hemm l-istedina hemmhekk qiegħda ħdej dik il-qalb, tistgħu tieħdu waħda mbagħad min jixtieq jagħti l-kontribut tiegħu poġġu l-envelop fil-kaxxi tal-Knisja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa ofissija tal-mewt tagħna. Amen. Nixtieq nismakom tkantaw. Ġejt qudiemek nitlob qalbi kollha tama fik dan il-jum tant sabiħ bimħabti rrid nagħtik. Kulħadd Ave Marija. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ikun infaħħa Ġesu Kristu.
Lord.